Diandra, għandi 19 sena, persona għabli ħafna. Għandu biex wasalt għal-breaking point tiegħek. Fem, illi għaddejja naħseb minn mindu kon żgħira, għaddew 19 sena issa. Ma kienx ġifieri ħaġa ta' darba. Filli ikolli burdata tajba, filli jiġi xi ħadd nofs ta' kelma daqshekk iġibni ħażin ħaġeb. X'taqt intagħti kull video? L-aħħar darba rajtu kellu ammont ta' likes u ammont ta' views mhux ħażin. U kif konna qed nitkellmu l-ewwel li jsek il-feedback li ġevejt ħafna feedback. Ġevejt feedback tajjeb ħafna, vera apprezza. Kien hemm min ukoll tipo għalli moġbux il-videos jew iġġudikani għax għamilt il-video, ma ifhem. Minix għati każ l-erba' persuni li qaluli li I was tipo għall-attenzjoni għal dawk in-nies li ġew kellmuni u ikkummentaw il-feedback tajjeb tagħhom. Il-messaġġ li rrid tgħaddi. Forsi tgħidli inti x'kienet l-idea wara l-video, għax xiex għamiltu dak il-video u lil min rid tagħmlu dak il-video. Basically, il-video għamiltu ġu wassal messaġġ li dawk ta' daqsi kemm iżgħar minni u anke kbar minni. Fil-ħajja tal-bniedem kulħadd ħajgħaddi minn żmien tajjeb u minn żmien ħażin. Ġieli tiġi ġurnata fejn tgħid ġurnata kelli tipo tajjeb ħafna jkun ġieli tiġi ġurnata fejn ħatkun ħażin ħaġeb minn filgħodu tqum filgħodu tibqa' ġurnata bidwejja u hekk. Bħala bes fuq bullying. Jiena ma kont żgħira kont niġi bulljata ħafna. Għax faxxa u hekk. Jien dak iż-żmien kont nagħti każ u millum il-ġurnata nkompli magħhom anzi. Tajjar noħol xi għajjarni, like I don't care. Imma mhux kulħadd jew bħali. Like hawn nagħmel suwiċidju da kollu xi ħadd qallu li uħxon jew għax għandek il-ponot jew għax hekk whatever xtejt il-persuna ma tafx jekk minn xi xinu għaddej dak il-ħin li tipo jaf anke dejla bħala ċajta ħafna min jgħidli boċċa bħala ċajta ma dak il-ħin nitħaqlek imma mbagħad wara nibdejt għandu raġun. Ħadna li forsi għal suġġett interna aktar diffiċli. Però inti qed li ġieli ħsibt li tasal għall-istat li tikkommetta suwiċidju. Ġieli u mhux wasal biss fl-istat imma ġieli provajt ukoll. Ma provajtx forsi li ħajsaqsuk jgħidulek ma sibx għajnuna? Jiena ma sibx għajnuna. Niftakar minn l-iskola kelli il-guidance teacher u għeditni ħafna imma xorta at the end of tipo jekk ikollu tagħmel xi ħaġa tagħmilha. Jien imma qabel ma nkun ħanagħmel dak il-pass fejn ngħid ħanaqbes dak il-mod, wara għax għandi immut għall-persuna li qatni ħażin. Jew inkella għax għandi immut għax għaddejja minn perjodu ħażin, dak kulħadd ħajgħaddi minnu dal-perjodu filli ġitu ġurnata tajba kif qed l-iktar kien filli ġitu ġurnata ħażina. Jiena dik il-mistoqsija li dejjem nistaqsi lili nnifsi għax għandi immut għall-persuna oħra. Immut la nixjieħ. U mistejna l-naw jkolli tfaq. Da sikkur, jina hopping għawdi ħafna ħajġi. Pero nerġa' fuq tal-punt. Inti naħseb mhux li għadha għabel rajt television, jew rajt taħt gazzetta, u jkien hemm miktub ċempel lajnuna. Jiena mhux ħadd niddeja ngħid, kemm darba kelli lajnuna kif imqatt minuni fil-verità. Anzi iktar kisruni għax imbagħad wara għax ixxabilt dak, għax ixxabilt hekk, għax ixxabilt hekk. Ġifieri il-provajt ta' servizzi. U ma kienux biżejjed. Kieku inti qiegħed fiż-żarbum ta' dak il-persuna ta' l-għajnuna. Mikrofonu tiegħi sew mhux ngħid nagħtu mod lill-ommi biex tifaħħa l-istitut. Ġifieri inti kien hemm xi ħadd individwu li qal lil-ommok wara li inti saqsejtu għall-għajnuna twaħħab l-istitut. Jekk ma tistax tikkontrolla t-tifla truħ għall-istitut. U din ma rridx. La għax semmela għal-għanzi. Anzi, ta' fadek. Iktar ħażina x'aqbat ommi għamlet tiġret miegħi. X'kien il-punt li
qed bejnek u bejn ruħek li xi ħaġa li tinbidel. Jiena persuna ma ngħidx mod New Year's resolution jew jiena nqum fil-għodu ngħid irid nibdel ħajti. Anke d-dieta jekk nagħmilha jien nqum fil-għodu jew ħanibda d-dieta. Jekk ħalejt nibdija l-tnejn ħadd nibdija. Ġifieri. Illum forsi ġlajk imur biex isselid dak il-ħin biex nikol dak il-ħin. U l-istess qed I wanted to become a better person. U l-ġimgħa li għaddiet bħallum ġimgħa jmin l-ewwel ħaġa li għamilt fil-għodu dik naħseb u għedt il-video ħanaqbad nirrekordja ħanitfgħu fuq Facebook naf il-Facebook u l-iktar sit tipo segwita fid-dinja u jiena għandi l-friends tiegħi min u hekk ġifieri u naf ħafna nies bħali li għaddew minn affarijiet kważi bħali u għedt ħanitfgħu biex forsi nagħmel kuraġġ il-persuna li ħatara il-video tiegħi. Kieku ngħidlek li dak il-video ħasseb il-ċertu nies però fl-istess ħin ħafna nies li forsi kienu għaddejjin fis-sitwazzjoni tiegħek. Kont terġa' tagħmel? Iva ta'. U nixtieq nagħmel aktar affarijiet bħal dawn għax l-appoġġ u il-feedback li lajt fuq u kemm nies like incredible vera ħadd gost u hija naħseb xi ħaġa li vera inkompli nagħmel li lejn in-nies naħseb it motivated me more to help people u to ġifieri ma ġew? Le. Għax Le. Okay. Kieku ngħidlek tagħti messaġġ lill-persuna jew persuni li forsi qed jgħaddu mill-istess perjodu ikraħ li għaddejt inti. Jew forsi jafu li xi ħadd li għaddej dan il-perjodu ikraħ. X'kont tgħidlek? Fehma. Jiena nissuġġerixxi li qatt m'għandek taqta' qalbek, dejjem tħares il quddiem. Jekk persuna qed tirrifletti ħażin fuq ħajtek qabad u neħħiha minn ħajtek jiena ħbieb ma nafx kemm biddilt. Ġifieri xi kultant ġifieri fiex klub ngħidlek. Daqshekk hu. Ta' parsi jkunu ħbieb, imma fil-verità hemm persuna fil-verità qatt ma jgħidlek aħseb xi mhux aħjar minnu. Qabel ma tieħu deċiżjoni jaħsibha sew. Fuq Facebook jiena xxejjejt ritratt ta' tifla marret bid-dublet l-iskola u kien hemm xi ħadd għandu ritratt u beda juwaqqa' ħażuffiet. Kien hemm min qalli imma tipo tittara x'tilbes, milli tilbes dublet. X'fi ħażin nilbes dbielet. Milli mhux il-ħwejjeġ lar mis-sajż tiegħek. Sinjali you can tipo wear them. Ovvjament toqgħod attent għal kollox toqgħod attent jien m'iniex ħanirbaħ il-baħar bil-bikini għax jiena mhux ħaniddejjaq ngħid jekk nara persuna ħoxna bil-bikini ħanidra l-oħra kemm inta sew. Imma għax kollox ittadatta qabel ma tagħmel xi ħaġa taħsibha mhux darba imma darbtejn anke jista' jkun tliet darbiet. Kelma l-istess jekk ħadd kelma xi ħadd u tattenta x'ħatejt għax anke illum tgħid xi ħaġa u n-nies mhux jiftakru meta inti intom jiftakru meta għamilt il-ħażin jew meta traw xi ħaġa ħażina. Fl-aħħar mhux inqas. Kieku kollek terġa' tagħmel dak il-video tagħmlu? Ejja. Kieku kont taf li ħataqla kritika ma ħataqla what people say fil-verità. Nagħti każ għal dik in-naqra mbagħad bajsi I don't care. Jiena ma nagħtix każ xejn n-nies. Jaqlaw li kemm jaqlaw li ma nagħtix każ. Jekk ma jogħġbok xi ħaġa li għamilt jiena it's up to you. Imma l-istess għalkemm it's up to them xorta noqgħod attenta x'nagħmel u hekk fajzi. Jiena il-video nerġa' nagħmlu kieku I'm proud li għamiltu, ħafna proud li għamiltu.